Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said jemmen li l-email li rċieva minn kuntrattur Awċi b'dettalji ta' xogħol għall-voti ma tirreferix għal każijiet ta' abbuż. Da minkejja li l-email tipprovdi l-lista sħiħa ta' xogħlijiet deskritti b'mod ċar mill-whistleblower bħala xogħlijiet għall-voti. Skont Chris Said, ma kien hemm xejn tirrapporta dwar din l-email li ntbatet lilu f'Mejju 2014. L-email intbatet mill-kuntrattur whistleblower u fiha jilmenta li ma tħallas għal xogħol li jagħmel għall-voti. Jirriżulta li dan huwa xogħol li jagħmel taħt skema li allegatament kien imexxi ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, fejn xogħol fil-privat tħallas mill-Ministeru għal Għawdex. Dawn il-kummenti Said għamilhom f'intervista ma' Times of Malta. L-istess gazzetta tiddeskrivi r-reazzjoni ta' Chris Said bħala waħda li ma tindika ebda rimors jew tħassib, dan meta affaċċjat mistoqsijiet serji ħafna dwar dan il-każ. Mistoqsi għaliex ma nformax li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, Chris Said wieġeb hekk. Ma kien hemm xejn li bih kelli ninforma lil ħadd u ma kien hemm ebda azzjoni li jien stajt nieħu. Chris Said qed jinsisti li talab laqgħa mal-kuntrattur wara li rċieva l-email. Dan meta l-email stess tikxef li Said kien diġà jaf kollox. Inti taf b'dan għax kont mistieden għandek fl-uffiċċju tiegħek u semmejtlek xi affarijiet. Għal darb'oħra ma' Times of Malta, Chris Said qal li sar jaf bl-abbuż ta' xogħlijiet fil-privat imħallsa minn fondi pubbliċi minn fuq il-mezzi tax-xandir. Skont Chris Said meta wasal biex iltaqa' mal-kuntrattur, dan talbu biss jintervjeni mas-Sindku tal-Arb dwar ix-xogħlijiet imsemmija fl-email. M'għandi xejn x'naħbi, ddikjara Said ma' Times of Malta, minkejja fatti illi imeluh għal kollox.